inkontru l-almanaħ kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fin-nofsinhar ta' Malta se tittella it-12 il-edizzjoni ta' Rock the South bis-sem ta' artisti bħal Struppaw, Brodu, Dune, June u Shostakovich's Nightmare fost oħrajn. Id-dram ta' Strap jirrakkonta l-battalja ta' intelligenza u kreattività bejn awtur rinomat u ieħor emerġenti. Il-wirja What is to Become is Already Here toffri inkontru b'saħħtu maż-żmien, l-ispazju u l-perċezzjoni permezz ta' xogħlijiet immersivi ta' Conrad Shawcross. Wirja ta' Mortali seddawwa lill-Port il-Kbir waqt il-Fireworks Festival u 200 persuna għandhom iċ-ċans jesperjenzaw dan kollu il-bogħod mill-folol grazzi għal Heritage Malta.